Il-Membru Parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista David Casa ħareġ xiedet lid-Deputat Prim Ministru Chris Fern li se jkun innominat ta' Malta għal Kummissarju Ewropew. Chris Fern, kirurgu politiku ta' esperjenza, għandu wkoll esperjenza internazzjonali b'ħatriet prestiġjużi fl-Għaqda Dinja tas-Saħħa, il-WHO. Fix-xhur li ġejjin Fern se jibqa' jservi fir-rwol ta' Deputat Prim Ministru u Ministru. Iżda Casa diġà beda jeddet fejn qal li qabel Fern jippakkja l-Brussell tajjeb jiftakar li l-ħatra tiegħu mhix awtomatika u weddu bit-test quddiem il-Parlament Ewropew. Biex Casa jagħmel dan uża l-konċessjoni tal-isptarijiet. Iżda din mhix l-ewwel darba li Casa u Roberta Metsola ħadmu fi Brussell kontra nominati ta' Malta. Fost oħrajn il-Partit Nazzjonalista l-istess kien għamel fuq nomini oħrajn inkluż ta' Tony Abela, illum imħallef irrispettat, u Leo Brincat. Sansitra Casa u Roberta Metsola baqgħu sakemm il-Partit Popolari Ewropew ivvota kontra tagħhom. Eventwalment Brincat serva b'suċċess fil-Qorti tal-Awdituri tal-Unjoni Ewropea fejn anke kien fdat birwoli importanti ħafna. Bħal Casa diġà ħareġ ukoll jattakka lil Fern il-kandidat nazzjonalista Peter Aġus li fuq Facebook kiteb messaġġ simili. Kif jidher ċar li l-attakk fuq Fern huwa wkoll parti minn tellieqa u pik elettorali bejn dawn iż-żewġ kandidati tal-Partit Nazzjonalista li huma wkoll imwerwra minn David Aġus.